Dak li jmiss se jkun budget pożittiv ieħor bilan li jkompli jkattar l-investiment. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt riċeviment għal komunità kummerċjali f'Villa Fransija. Il-Prim Ministru spjega kif it-tħejjiet tas-sena d-dieħla daħlu ġmielhom u dan kollu se jkun imħabbar fl-ewwel nofs Ottubru meta mistenni jitressaq il-budget. Joseph Muscat tenna li l-Gvern se jkompli jibni fuq dak li diġà sar fl-aħħar sentejn fejn se tkompli tingħata għajnuna lil min irid jinvesti u wkoll dawk li jridu jaħdmu. Enfasizza l-punt li din hija amministrazzjoni li qed tieħu d-deċiżjonijiet għaliex trid li tilħaq il-miri tagħha. Staqar li dan huwa l-aktar gvern pro-business fl-istorja Maltija u lan tiegħu huwa li jolli l-livell ta' għajxin tan-nies kollha. Prova ta' dan hu li pajjiżna jinsab javvanza b'ritmu maġġel u dan jiġdu l-ogħla tkabbir ekonomiku fl-Unjoni Ewropea li din is-sena mistenni laħħaq l-4%. Joseph Muscat fakkar ukoll kif pajjiżna jgawdi wkoll mit-tieni l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. Fisser kif dan huwa kollu frott tal-ħidma tal-Gvern f'dan is-settur biex Malta terġa' tibda tikseb dak li verament ħaqqa. Il-Prim Ministru temm jgħid ukoll il-Gvern se jibqa' jara li jkun hemm ħidma ta' investiment fir-riżorsi umani.